Se jkunu 15 id-deputati li jridu jiġu eletti mill-elezzjonijiet każwali dan kif minn nhar il-ġimgħa jibda dan il-proċess li jitmexxa mill-Kummissjoni Elettorali. L-elezzjonijiet każwali jsiru fid-distretti fejn jiġu eletti kandidati minn żewġ distretti bir-riżultat li jkollhom iżommu siġġu fuq distrett minnhom u jċedu l-ieħor. Il-kandidati tal-Labor se jkunu ċedew 8 siġġiet. Dan fil-waqt li fil-każ tal-Partit Nazzjonalista se jsiru 7 by-elections. Dawn l-elezzjonijiet se jsiru din il-ġimgħa u l-ġimgħa d-dieħla. Bl-ewwel by-elections ikunu dawk għad-distretti li ċedew id-deputati Laburisti. Dawn l-elezzjonijiet se jsiru nhar il-ġimgħa li ġej. Fil-by-elections il-voti tal-ewwel count ma jfissru xejn u li jgħod huma il-voti li jkun ġab il-kandidati li jċedi s-siġġu flimkien mal-preferenzi sussegwenti fil-polza tal-vot ta' dak il-kandidat. Intant wara l-elezzjonijiet każwali ikun imiss il-mekkaniżmu korrettiv skont il-ġeneru, mekkaniżmu li permezz tiegħu jiġu eletti 6 deputati nisa l-Partit Nazzjonalista u 6 deputati nisa l-Labor, b'kollox 12 deputat addizzjonali. Imbagħad wara li jintemm dan il-proċess, il-kompożizzjoni tal-Parlament Malti għal-leġislatura li ġejja tkun konkluża uffiċjalment.